Ġimgħa u nofs wara l-isplużjoni kawżata bomba frazzett fil-Gargur li ħallit lil Kevin Ellul magħruf bħala Double Zero jissila tal-ħajtu, il-pulizija għall-ewwel darba pruvat titkellem mal-vittma u taħodlu stqarriji uffiċjali. Dan wara li Ellul irkupra xi ftit minn saħħtu tant li ħareġ mit-taqsima tal-kura intensiva u m'għadux fil-periklu tal-mewt. Madankollu, Ellul li huwa wkoll magħruf mal-pulizija fuq każijiet ta' droga għażel li jżomm fommu sieket u ma jwieġeb għall-ebda mistoqsija li l-pulizija għamlitlu fl-isptar Mater Dei is-Sibt filgħodu. Żvelaw dan ma' One News sorsi qrib l-investigazzjonijiet li qalu li f'dan l-istadju il-pulizija mhu qed teskludi assolutament xejn. Fil-fatt, l-istess sorsi qalu li minkejja li l-pulizija qed titratta dan il-każ bħala attentat ta' qtil fuq ħajjet Ellul, xorta waħda mhux qed teskludi li l-bomba setet kienet qed tinħadem f'dan ir-razzett iffrekwentat minn Ellul. L-investigaturi qed jistennew ukoll l-eżitu ta' testijiet tal-esperti maħtura fl-inkjesta maġisterjali dwar l-isplussiv sabiex jiddeterminaw jekk il-bomba kienet ċed tinħadem jew inkella tpoġġi hemmhekk minn terzi persuni. L-imkejjen ta' One News qalu li għad irid jiġi determinat ukoll x'tip ta' bomba splodiet anke jekk l-indikazzjoni tjuru li din kienet improvised explosive device. Dakinhar tal-isplużjoni, Ellul kien fil-kumpanija ta' persuna oħra u li twassal hemmhekk minn terza persuna li telqet minn fuq il-post ftit tal-minuti wara l-isplużjoni permezz ta' vettura SUV. Fil-fatt, il-pulizija tkellmet u interrogat fit-tul lil dawn iż-żewġ persuni filwaqt li elevat numru ta' filmati ta' kameras tas-sigurtà mill-madwar. L-investigazzjoni f'dan il-każ qed jitmexxew mill-iskwadra tal-omiċidji fih dan id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali bil-għajnuna tal-Pulizija mid-Distrett ta' Birkirkara.